Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Fis-sena li fija miet is-Sultan Użżija, jien rajt lil Sidi bil-qiegħda fuq tron għoli merfuħ il fuq. Tjur il-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju. Il fuq minnu kien hemm serafini li kienu jgħidu u jwieġbu lil xulxin. Qaddis, qaddis, qaddis u l-mulej tal-eżerċti, l-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. L-għajat tagħhom is-sisin tal-eti bitessu u t-tempju mtela bid-duħan. Imbagħad jien għedt, ja ħasra għalija, mitluf jien, bniedem b'xufteħem niġsa jien, u f'nofs poplu b'xufteħem niġsa nammar. Madankollu rajt bajnejja lis-sultan, il-mulej tal-eżerċti. Wieħed mis-serafini ittajjar lejja, ġamra nar fidu, li kien qabad b'imqas minn fuq l-altar, u mess li fommi bija u qalli: Ara, din messitlek xuftejk, żunitek ebed u dnubek inħafer. Imbagħad smajt leħen Sidi jgħid: lil min ser nibgħat? Min se jmur ilna? U jien weġibt: hawn jien, ibgħat lili. Quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek. Wiċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irrodlok ħajr għat-tiebu u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek, int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi. Quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irroddulek ħajr mulej is-slaten kollha tal-art, għaliex semgħu l-kliem ta' fommok u jannu l-imġiba tal-mulej għax kbir u sebħ il-mulej. Quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Il-lemenija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tjiba tiegħek mulej tibqa' l dejjem, la titlaqx emi lidejk. Quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna. Skont l-Iskrittura, difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum, skont l-Iskrittura. U der li l-Kefa, u imbagħad li 12. Der imbagħad li l-aktar minn 500 qaħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. Imbagħad der li l-ġagbu u lill-apostli kollha. Fl-aħħar der lilu wkoll wara kulħadd, isni twelid mormi qabel il-waqt. Imma sew huma u sew jien, dan aħna xandarna u dan hemm mintu intom. Alleluja, alleluja. Ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba l-kotra bdiet tros fuq Ġesu biex tisma' l-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt dira ta' Ġenessaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu ġbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il barra mill-art. Imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil xmun: Aqda fil-barra fil-fond u kalaw il-ġbik tagħkom għas-sajd. Jiġbu xmun qallu: Ma'allem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqjed tgħid int, ħankala ġbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li ġbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma jrqux. Xmun Pietru, kif ra dan, inxteħed f'riġlejn Ġesu qallu: Dbiet minni mulej, għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba. Kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu u hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni u li Zebedew li kienu sħab xmum
Imbagħad Ġesu qal lil xmum. Tibżax, min issa l-qoddim tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dajes mal-art, telqu kollox u marru warajha. Dan il-5 ħadd matul is-sena u l-qari tagħna u dwar kif Alla jsejħilna u jibatna fid-dinja. Huwa Alla li jiġi għandna. Fl-ewwel qari, Iżajja jikteb dwar dera li kellu. Rajt li l-sidi bil-qiegħda fuq tron noli merfuħ il fuq. Fil-Vanġelu, Ġesu jirkeb id-dajsa ta' Pietru, jibda jgħidlu x'għandu jagħmel. Dan juri li l-grazzja ta' Alla tiġi ħabta u sabta f'ħajjitna u li qed jieħu ħsieb. Alla lilna kollha jgħidilna biex nagħmlu xi ħaġa qiebsa biex nimxu warah fil-fond u f'ħajja spiritwali. Ġesu lil xmun jgħidlu biex jaqdef fil-fond. Nistgħu niġu ttentati nibqgħu fejn jilħqilna. Nistgħu niġu ttentati nitħabtu l-inqas possibbli biex ikollna ċans nagħmlu dak li jogħġobna. Imma meta ma npoġġux biżżejjed impenn fix-xogħol tagħna id-dar, l-iskola u f'attivitajiet oħra, ma naslu mkien. Meta ma nirsistux biżżejjed biex nimxu wara Kristu, ma nersqux eqreb lejh. Xmum Pietru fada f'Ġesu u għamel li qallu. Għadef fil-fond u tant qabad ħud li id-dajsa tiegħu kienet se tereq. Meta nimxu wara Ġesu u jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb f'ħajjitna. Kemm lil Iżajja u kemm lil Pietru il-laqa ma' Alla ġalithom jistaġbu u jiġu konxji minn dnubietom. Xmum baqa' mbellaħ. Qallu tbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Iżajja qallu l-istess. Ja ħasra għalija. Bniedem b'xuftih imniġsa jien, id-dnubiet tagħna narawhom l-iżjed ċar fid-dawl ta' Ġesu u l-qdusija tiegħu. Imma xuftejn Iżajja jiġu mnatfa u lil xmum Ġesu jgħidlu: tibżax, min issa l-qoddim tkun taqbad in-nies. U jibatna f'missjoni biex ngħixu ħajja ta' mħabba fid-dinja. Meta jistaqsi lil min se nibgħat, bħal Iżajja nistgħu nwieġbu hawn jien ibat lili. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!